Il-Gvern ħabbar strateġija li se tkompli twassal lejn ekonomija ħilsa mill-karbonju f'pajjiżna sas-sena 2050. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-fatt ġie spjegat kif l-istrateġija l-iżvilupp tal-livell baxx tal-karbonju tagħti priorità lill-aktar miżuri biex jitnaqqsu l-emissjonijiet minn diversi setturi fosthom dawk tal-enerġija, tal-bini, tat-trasport, industrija, skart, agrikoltura u ilma. Il-Ministru għall-Ambjent, it-Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar Aron Farrugia fl-indirizz tiegħu elenka wħud minn dawn il-miżuri. Dawn jinkludu trasport pubbliku bla ħlas estis, elettrifikazzjoni ta' vetturi u pjan ta' introduzzjoni għall-installazzjoni ta' charging points pubbliċi għal vetturi elettriċi, elettrifikazzjoni tal-flotta tal-Gvern, elettrifikazzjoni ta' trasport pubbliku u miżuri li jikkonċernaw active transport u remote working. Dan flimkien ma' investiment f'pannelli fotovoltajiċi, inċentivi għal aktar effiċjenza fl-użu tal-enerġija fosthom solar water heaters u heat pumps, skema ta' appoġġ għas-servizzi u l-industrija, skemi għal rinnovazzjoni profonda bħal dawk f'bini pubbliku, separazzjoni minn qabel għall-iskart, ġbir ta' bioskart u miżuri ta' prevenzjoni tal-iskart. Quddiem din l-istrateġija, il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia qal li dan kollu jiddependi fuq 4 pilastri prinċipali. Da kollu jorbot ma' 4 affarijiet. 1. Il-livell internazzjonali li pajjiżna ovvjament huwa parti minnu. 2. it-teknoloġija, kemm ħadd tkun iktar fast minn dak li għandna l-ġurnata. Il-price parity bejn karozzi konvenzjonali u karozzi elettriċi u fl-aħħar mill-aħħar il-funds tal-Gvern illi ovvjament waqt il-Covid infaqna ħafna, investejna ħafna fin-nies u issa naraw kif ħanirkupraw fi żmien li ġej. U għatem jgħid ukoll li tranzizzjoni lejn ekonomija aktar ekoloġika u ħilsa mill-karbonju għal Malta se tagħti l-frott fil-futur qrib fejn il-Gvern se jkompli jinvesti sostanzjalment fil-proċess biex jiżgura li kulħadd huwa parteċipi f'dan il-proċess. Min interessat huwa mistieden jissottometti l-kummenti tiegħu dwar l-istrateġija fuq consultations@mecp.org.mt sa mhux aktar tard mit-13 ta' Lulju.